F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Ma ngħidlek sa 7 darbiet, wieġbu Ġesu, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna tas-smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan? Ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbijaw hu, martu, uliedu u kull ma kellu. Ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jiena lik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ħniena u l-ġustizzja kif imorru flimkien? Il-profeta Amos fit-Testament il-Qadim jitkellem fuq il-maħfra ta' Alla għad-dnubiet sa 3 darbiet. Imma jwissi li Alla seta' ma jżomx lura l-kastik fir-raba' darba. Meta Pietru ipoġġi l-mistoqsija dwar il-maħfra, hu karatteristikament joffri tweġiba li ħaseb li lil Ġesu kienet se toġbu. Għax ma naħfirx 7 darbiet. Ir-risposta ta' Ġesu li Pietru ma ħasibx li ser jirċievi kienet li wieħed għandu jaħfer 70 darba aktar. Din it-tip ta' tweġiba Ġesu rid ifisser li ma jeżistix xi qies għax m'hemmx limitu għal kemm il-darba wieħed għandu jaħfer. Fil-parabola li jirrakkonta Ġesu imbagħad isemmi żewġ tipi ta' dejn. Is-sultan imxebbaħ ma' Alla nnifsu ħafer lilna id-dejn kbir tad-dnub. Aħna wkoll għandna naħfru il-persuni li naqsuna b'emilhom u mhux nagħmlu bħal qaddej tal-parabola. Ġesu jallimna li rridu naħfru biex niġu maħfura. Infatti, fit-talba tal-missierna li Ġesu innifsu għallimna ngħidu: aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina. Jekk irridu li Alla juri ħniena magħna, aħna wkoll bħalu għandna nkunu lesti li naħfru lill-oħrajn. Għad ħsieb xi tkun qed tgħid lil Alla inti u tgħidlu fil-missierna: aħfirli bħalma jiena naħfer?
tħossok komdu u moħħok mistrieħ li Alla qed jaħfirlek bl-istess mod kif inti taħfer lil min naqsek. Mulej, int kont ħanin u ħfirt li dnubieti kollha u nsejt il-weġġat li kkawżajtlek. Għatini l-grazzja u l-qawwa fil-waqt li jiena niddeċiedi li nkun ħanin kif int ħanin miegħi. Eħlisni u fejjaqni anki bl-istess deċiżjoni li naħfer mill-qrusa u t-toqol tas-sofferenza li għaddejt minna minħabba ħaddieħor. Ħalli nasal li ma nżomm xejn f'qalbi u lanqas nibqa' niftakar jew inżomm fil-komma id-deni li sarli. Ħankun dejjem iżjed nixbaħ lilek f'kollox li tibqa' turini mħabbtek u taħfirli kull darba li nisbalja. Grazzi ta' dan, Mulej. Amen.